kem naraw ġew il-bib magħluq naf li moħbija sew għax sakemm tinsab hawnhekk xejn mhu se jbeżżani. Sibi fil-kabor tal-xina għatma tela middejja għatma kellimni bil-erra għatma sakarni fil-kamra. Tisima u tisaħħar in-nies li tfaħħar hemm jifraħu ferraħ kif għanjiet u l-berraħ in-nies iddurmijaw tismala natijaw xi lejla sajfija għaġġema raħlija l-ewweliet biex nanni blana ngħix u blana mmut dal-missier iġib li lena ma' qalbi sewwa Wellidni ma wellidni jinħlejqet il-mulej. Wellidni ma wellidni ħaddani ma ħadej. Għallimni ma għallimni l-imħabba ta' bejn tnejn. Wellidni ma wellidni toqtonni mnejn sa fejn. Dak li għedna intu jien f'dik il-lejla kollha l-wien, dak li għedna intu jien. Jafu biss il-blat arwin, dak li għedna intu jien, jafu l-mewt ta' ġolerin. Dak li għed li dakinhar ma kien xejn bħal dak li sar. Forsi ma nafx trid, ma nixtieqx nafx trid, ħadd ma jaf kemm nafx trid. Dejjem tajt kemm inta jien, tqum u torqod mingħajr kliem, dejjem tajt kemm għadda żmien. Kellna d-dinja tagħna tnejn u li fejn ma ridna xejn. Jien ma nafx it-tfal tal-lum xi jridu ma jridux. Jien ma nafx it-tfal tal-lum xi jħobbu ma jħobbux. Jien żgur naf li llum spiċċaw it-tifkieri għadel ta' triq taħt il-fanal illum ma tfada xejn illum. Għatu iden ġnus il-kbar u s-sar li tiżraw jaf ikun il-ħsat. Din hija niet il-poplu tgħidux qudiem tas-soltu hemm ħajjiet eluf f'idejk ukoll. Din
kulħadd. Grazzi tan-nostalġija li qajjimtunna f'daw il-kanzunetti u nostalġija sabiħa ta' mużika Maltija fl-aqwa tagħha kif għattilkom. Ħalli mmorru naraw f'dal filmat grazzi l-Kevin Kjomal ta' ġara llum waqt Sibtek illum kellna ħafna affarijiet kurzitajiet dak kollu żirtu tafu waqt Sibtek f'daw it-3 sigħat u 20 minuta li kellna fil-kumpanija ta' xulxin. Ħanraw dal-filmat u mbagħad wara ħaniltaqgħu wkoll ma' parti mill-organizzazzjoni tal-Għajja tal-Poplu u ħanitkellmu sejġu lilu ħafna kurzitajiet b'għu magħna.